Il-Kunsill Lokali ta' Nadur iffirmat tielet ftehim ta' ġemellaġġ fl-istorja tiegħu ma' lokalità barranija. Fl-aħħar 3 snin inħolqot ħbiberija mar-raħal pittoresk ta' Zaffarena Etnea, wieħed mill-pajjiżi Etnej fi Sqallija fil-provinċja ta' Katania li jinsab taħt u qrib ħafna tal-vulkan Etna. Din ir-relazzjoni kibret b'numru ta' skambji kulturali u sportivi fejn diversi delegazzjonijiet miż-żewġ lokalitajiet ħadmu u wettqu diversi attivitajiet flimkien. Fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru delegazzjoni minn Nadur immexxija mis-Sindku Edward Said żaret Zaffarena Etnea sabiex uffiċjalment ġie ffirmat ftehim ta' ġemellaġġ ma' din il-lokalità. Dan il-ġemellaġġ issa ġie rreċiprokat f'pajjiżna meta fit-8 ta' Diċembru delegazzjoni minn Zaffarena Etnea immexxija minn Sindku Alfio Russjo żaret lil Nadur. Dan kien it-tielet ġemellaġġ għall-lokalità ta' Nadur. Fis-sena 2000 ġie ffirmat ġemellaġġ ta' ħbiberija u kooperazzjoni mal-belt ta' Cicciano fil-provinċja ta' Napli. Aktar tard fis-sena 2004 kien ġie ffirmat it-tieni ġemellaġġ, din id-darba mal-belt ta' Baveno fil-provinċja ta' Verbania. Tul dawn is-snin kollha dawn il-ġemellaġġi nsammu ħajjin tant li ta' kull sena jinżammu diversi skambji u attivitajiet marbuta flimkien bejn in-Nadur, Cicciano u Baveno.